L-imħallef Neville Camilleri kompla jisma' xhieda fil-ġurien ta' Noel Azzopardi ta' 41 sena mix li qatel lil Eric Borch ta' 27 sena fl-ewwel ta' Jannar tal-2024. L-assistent kummissarju tal-Pulizija Keith Arnaud xehed li mal-wasla tiegħu waslu wkoll xi qraba tal-vittma li kkonfermaw l-identità ta' Borch. Ix-xhud qal li minkejja li l-akkużat kien indika lill-Pulizija b'mod ċar li ma kienx se jagħti informazzjoni, Azzopardi li għandu 6 armi reġistrati fuqu ikkopera magħhom bil-kalma, fehem u mexa mal-istruzzjonijiet li jingħata. Fis-seduta ntwerew ukoll ritratti ta' żewġ feriti fuq il-vittma, waħda fuq daru u oħra fuq ġenbu tal-lemin. Intwerew ritratti tas-senter tal-kaċċa illi jintuża fil-qtil. Il-ġenituri ta' Azzopardi u oħtu għażlu li ma jiġdux. Fuq il-pedana tax-xhieda oħt Eric xedet dwar dak li kien qalilha huwa dwar Noel. Reġa' għamilili, reġa' waqaf miegħi bil-karozza, għamilili kemm il-darba. Xedet ukoll li l-akkużat kien jiffastidja lil missierhom bl-istess mod. Missier il-vittma kkonferma dan fix-xhieda tiegħu, xehed dwar inċident meta l-akkużat kien ħireġ minn sqaq bil-karozza, rassu u x-xhud kellu jirriversja bejn 50 u 60 metru lura. Stqarru wkoll li l-akkużat ġieli jirrapportah fuq affarijiet banali. Oħtu missier Eric xedu li kien Noel li spara lil Eric. Surġent stazzjonata fl-Asta tar-Rabat xedet li Azzopardi kellu diversi liċenzji tal-armi u xtrom bejn l-2009 u l-2022. Żiedet li l-liċenzji tal-armi tan-nar kien ħallasom kull sena. Żewġ uffiċjali tal-Pulizija mill-iskwadra tal-Balistika xedu li l-vittma ntlaqat minn żewġ tiskrataġġ sparati minn senter tal-kaċċa, waħda f'nofs daru b'mod angolat u l-oħra fuq ġenbu fuq naħa leminija ta' sidru.